għal min tixtieq titlob. Flimkien ma faderrej Toledo u ċenaklu Ġesù jiena nafda fik. Nitolbu għal ibni għax għandu bżonn ħafna talb biex jibda jaħfer u jinsa għal ħnina ta' Alla. Nitolbu għal raġel ta' Mara mill-Ħamrun għax ser jagħmel operazzjoni. Nitolbu għal neputija tagħha biex tfiq mill-ġerħa li għandha f'sieqha. Tixtieq tirringrazzja lil Alla tal-grazzja li qiegħda tinqala. Nixtieq nirringrazzja lil Alla ta' kemm ikun magħna, anke f'mumenti bes tal-ħajja. Nitlob ħafna u nkompli nittama biex jekk il-volontà dejjem ta' Alla ikonna tarbija fil-familja li ġġib ferħ ġdid u tkompli tikber il-familja tagħna. Persuna minn Għawdex. Nitolbu għar-raġel tiegħi għandu bżonn ħafna għajnuna. Nitolbu għal-familja kollha. Nitolbu għal-binti u għal-familja tagħha biex jirsqu iktar lejn Alla u nara l-għaqda fil-familja. Nitolbu għal-intenzjoni partikolari ta' persuna. Nixtieq nitolbu għal-familja tiegħi għal-konverżjoni u l-paċi fil-familja. Nixtieq nitlob għat-tifel għax għaddejjin minn żmien ħażin. Nitolbu għan-neputijiet u għal-ħabiba li sejra tagħmel operazzjoni. Jiena nafda fik. Nixtieq nitlob għall-ħabiba tiegħi li bħalissa tinsab għaddejja minn ċirkustanzi iebsa tal-ħajja. Nitolbu għal Anna miż-Żurrieq għax għandha ħafna mart u nitolbu għall-familja tagħha kollha. Nixtieq nitlob għat tliet uliedi sabiex jikkonvertu u jsalvaw. Nitlob ukoll lil Alla biex inkun infejqa minn tfixkil mentali u ħsibijiet ħżiena li x-xitan iġibli. Għandi bżonn il-paċi u t-tranquillità tal-mulej u li x-xitan jieqaf jisraq li lena u saħti. Ġesù huwa aqwa mix-xitana. Nitolbu ħafna għall-tarbija li qiegħda ssibiju. Nixtieq nitlob għall-bżonnijiet, għall-qdusija u l-vokazzjonijiet tas-saċerdoti. Nixtieq nitlob għall-agonizzanti biex ikollhom fiduċja fil-ħnina ta' Alla. Nitlob għall-irwieħ tal-purgatorju. Nitlob għall-rispett u l-imħabba fil-familji Maltin biex ikollna familji tajbin u soċjetà b'saħħitha. Nitolbu skont l-intenzjoni ta' Rose. Nitolbu għan-neputi ta' sentejn għax għandu toqba f'qalbu. Nitolbu għal-ibni għax telqitu martu u għadu ma ċċettax is-sitwazzjoni. Barra minn dan aktarx se jitlef ix-xogħol. Marija omtana, interċedi inti għal-ibni. Nitolbu għal-persuna għax għandha problemi f'saħħitha u għandha bżonn ħafna talb. U qalb ħanina ta' Ġesù, nitolbok minn qalbi, aqlalna l-grazzja li nixtiequ, li l-maħbub żewġi joħroġ mill-peniket teks li ħakmuh ħafna. Il-mulej iberikna l-koll. Nitolbu għal-uliedi u għal-uliedhom b'mod speċjali għat-tifel tat-tifel biex jobdil il-ġenituri tiegħu. Ġesù, isma' t-talba tiegħi. Nitolbu għalija u għal-familja tiegħi. Nitolbu għal-om żagħżugħa li għaddejja minn trauma u nitolbu wkoll għalija biex tagħraf il-verità u ddur lejn Ġesù. Nitolbu għal-raġel li għandu marda serja u t-tobba tagħh ftit xhur ħajja. Nitolbu għat-tfal tiegħi li t-tnejn għandhom id-depressjoni u għan-neputija li għaddejja minn ħafna nkwiet. Spiritu Santu, nitolbuk idħol fina u kompli mexxina inti. Nitolbu għal-familja u għal-minu għaddej bħalna
Ġesu, qed nerfgħu biċċa mis-salib tiegħek. Nitolbu għall-persuna sabiex ir-raġel u t-tifla jirritornaw lura. Nixtieq nitlob għal dawk li huma l-bogħod mill-Knisja biex jersqu lejn Ġesu u s-sagramenti. Nitolbu għall-mara żagħżugħa għax għandha tarbija li għandha l-problemi f'saħħitha. Nitolbu għalija biex nieħu saħħti lura. Nitolbu għall-uliedi biex narhom jikkonvertu. Nitolbu wkoll għall-familja għax għaddejja minn trauma. Nitolbu għall-persuna għax qed tkun muġuha ħafna. Nitolbu għal kulħadd b'mod speċjali għal morda tagħhom. Kull m'għandhom bżonn kemm fir-ruħ u kemm fil-ġisem. Nitolbu għal Rodri Kaġus għax marit u nitolbu għal morda kollha. Nitolbu għalija għax spalti tuġani ħafna u għal binti li għandha depressjoni. Nitolbu għal familji Maltin u Għawċin. Nitolbu għal intenzjoni tal-familja tagħna. Nitlob għal żewġi li se jagħmel operazzjoni. Nitolbu għal persuna li għandha bżonn ħafna talb. Nitolbu għal uliedi għax ma jmorrux quddies. Nitolbu għal kulħadd għax il-koll għandna bżonn it-talb. Nitolbu għall-irwieħ tal-ġenituri ta' Mary Vassallo, Rosaria u Giuseppe Xkembri miż-Żurrieq u qed timmissjhom ħafna. Nitolbu għall-irwieħ ta' Anthony Grech, Lucia Falzon, Giulia Mallija, Marta Borch u Giusa. Nitolbu għall-ruħ Mary, oħt Grace mill-Isla. Nitolbu għall-ruħ Paolo Cacciattolo. Nitolbu għall-ruħ Maria De Bono mill-Furjana u għall-familja Sherry. Nitolbu għall-ruħ Manuel De Bono mill-Belt u li kien joqgħod il-Furjana. Nitolbu għall-ommi Maria Xikluna u għall-missieri Joseph Xikluna. Program ta' Federej Toledo għal din il-ġimgħa. L-erba' 20 ta' Ottubru fil-Parroċċa tal-Qrendi fis-sitta u nofs ta' filgħaxija u d-disa u adorazzjoni. Il-ġimgħa 22 ta' Ottubru fuq Shake TV fis-sitta u nofs ta' filgħaxija u d-disa fit-8 u nofs ta' filgħaxija. Jibda l-programm li jismu Ġesu jiena nafda fik. Il-ħadd 24 ta' Ottubru fil-Knisja ta' San Ġwan tas-Salib ta' Ġbiex fis-seba' ta' filgħaxija quddiesa u adorazzjoni. Il-quddies ikunu mxandra live fuq il-Facebook page ċenaklu Ġesu jiena nafda fik. Tixtieq li tirċievi il-programm ta' Federej Toledo bl-attivitajiet tiegħu fuq WhatsApp jew b'email? Ibatilna fuq WhatsApp jew SMS fuq 79 37 38 76. Għalmin tixtieq titlob? Flimkien ma' Federej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik. Ibatilna t-talba tiegħek b'SMS fuq 79 37 38 76 jew ċemplinna fuq 99 05 01 75.
Jekk tixtieq tista' tibgħatilna kopja tas-santa ta' min tixtieq titlob għalih. U fil-każ ta' anniversarji. Żwieġijiet. Jew okkażjonijiet simili tista' tibgħat ritratt tal-okkażjoni. Dan għandu jkun dejjem bil-permess tal-persuni involuti. Nirċivu r-ritratti minn għandek b-email fuq cenaklu@gmail.com jew WhatsApp fuq 79 37 38 76. It-talba tiegħek flimkien mar-ritratt jekk ikun hemm jiġu mxandra kull jum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija. Għal min tixtieq titlob? Flimkien ma' Fader Rej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik.